Fabbrika antika fl-Imrieħel mibnija legalment kważi 40 sen ilu f'żona l barra mill-limiti tal-iżvilupp u li kienet qed tintuża bħala razzett tal-annimali bdiet titwaqqgħa wara azzjoni ta' nfurzar mill-awtorità tal-ippjanar. Kienu għal-ħabta tas-6 ta' filgħodu tal-jum tal-erba' li l-uffiċjali tal-awtorità flimkien ma' bosta inġenji tal-kostruzzjoni waslu fuq il-post u bdew ħottu l-fabbrika fil-preżenza tal-pulizija. Madankollu l-azzjoni diretta ma bdietx qabel ma l-uffiċjali tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali ħarġu ma' 300 ġiġa, sriedak, ħammiem u fnik flimkien ma' qattus u 33 pakka gall li nstabu f'kundizzjonijiet ħżiena. L-operazzjoni f'dik li kienet fabbrika tal-injam saret ċar wara azzjoni simili li ttieħdet fil-Biżbiżija meta tal-Gvern spiċċat isservi ta' razzett wara li ġiet okkupata legalment. Fabbrika li kienet imbniet b'mod illegali fit-tmeninijiet bdiet titwaqqa l-erba' filgħodu wara azzjoni diretta tal-awtorità tal-ippjanar. Din il-fabbrika propju kienet tinstab ġewwa l-Imrieħel, paralleli ma' triq imdina. Min informazzjoni li kiseb One News jirriżulta li r-raġel li kien qed jokkupa l-fabbrika ġie arrestat għal xi ħin mill-pulizija wara li beda jirreżistihom. Kien fl-1987 li l-qorti ordnat li din il-fabbrika proprjetà ta' Philip Borch titwaqqa minħabba li kienet mibnija legalment. Minn dakinhar l-hawn is-sit baqa' jokkupa l-fabbrika minkejja li beda jiġi multat kważi 60 euro kuljum. Is-Sur Charles Gafa, uffiċjal fl-awtorità tal-ippjanar responsabbli mill-operazzjoni qal li tul is-snin mhux talli ma ttieħdet l-ebda azzjoni talli f'nofs id-disejnijiet inbniet estensjoni ta' din il-fabbrika. Issa naħra konna ġejna fuq l-extension u tal-extension ħejnija. Biss l-sidjena f'żajnjom illi s-sit huwa illegali, jiġifieri il-fabbrika kienet illegali anka propju għax waqt id-direct action is-sena l-oħra riżulta li kien hawn ħafna żamma tal-annimali illi skont l-opinjoni ta' entitajiet kompetenti ma kinux f'qagħda deċenti li jinżammu. Kien propju fl-ewwel jiem tas-sena ġdida li l-awtorità ddeċidiet li għandha tidħol bil-forza kollha biex tneħħi l-istruttura wara li s-sit baqa' jinjora d-deċiżjoni tal-awtorità. Bdew l-istadju, t-tieni stadju illi nibdew bid-demolition tal-post fejn ħajkun naqta' time consuming għax il-volum huwa massiv, biss is-sit in kwestjoni jrid jiġi art agrikola kif jixraqlu, jew kif jixraqlu. L-annimali kollha li nstabu waqt din l-operazzjoni qed jinżammu b'mod temporanju mid-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali. Is-Sur Noel Montebello, uffiċjal fid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali qal li m'hemm l-ebda ħsieb li l-annimali jitraqdu u assigura li dawn se jibdew jgħixu f'ambjent aħjar. Ovvjament imbagħad qed nistennew il-proċeduri ġudizzjarji biex jiddeċiedu l-annimali mbagħad x'isir minnhom eventwalment. Però żgur li ħajbda jkollhom ambjent aħjar l-annimali. Għalissa ħajinżammu temporanjament hemm lera wkoll jiġifieri qed tagħti daqqatin fil-fildi u mbagħad minn hemmhekk jiġu xxiftjati skont imbagħad ma tiddeċiedi l-qorti. Intant, tard wara nofsinhar il-qorti laqgħet mandat ta' inibizzjoni mis-sit u għalhekk l-azzjoni ta' nfurzar kellha titwaqqaf temporanjament.